Il-Pulizija tinvestiga allegat każ ta' trasmissjoni tal-HIV. Kitba fuq Facebook li ġiet għall-attenzjoni ta' One News titfa' dawl fuq dawn l-allegazzjonijiet. F'din il-kitba jingħad li mara li allegatament hija pożittiva l-HIV hija wkoll prostituta. Fil-fatt fil-kitba jissemmu l-flus biex in-nies ikollhom x'jaqsmu magħha u jingħad li n-nies li allegatament marru magħha għandhom imorru il-GU Clinic u jagħmlu test biex jaraw u mhix pożittivi għall-HIV. Li konxjament kun taf li qed ixxerret il-virus tal-HIV jista' jwassal għal proċeduri kriminali. Deċiżjonijiet tal-qorti fil-passat juru li l-prosekuzzjoni jkun jeħtieġilha tippreżenta records mediċi tal-persuna li allegatament tkun qed ixxerret il-virus HIV wara li tkun taf li hi pożittiva għall-HIV. Il-liġi Maltija tajt li mhux biżżejjed li l-akkużat ikollu l-HIV qabel rapport sesswali ma' xi ħadd. Fil-fatt il-prosekuzzjoni trid tipprova li l-persuna kellha l-intenzjoni li tinfetta lil ħaddieħor jew għamlet hekk b'negliġenza. Dan jista' jiġi pruvat jew għax il-persuna tammetti jew minn xhieda li tinġab quddiem il-qorti jew inkella mir-rekords mediċi ta' tobba li juru kif il-persuna kienet taf u konxja li kienet pożittiva għall-HIV.